Il-ħamis filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wasal fil-kapitali Belġjana għas-summit importanti tal-Partit Popolari Ewropew, summit li sar eżatt qabel il-Kunsill Ewropew straordinarju rigward is-sitwazzjoni fl-Ukrajna. Bernard Grech kien preżenti għall-laqgħa tal-IPP fejn kien hemm preżenti fost l-oħrajn il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, il-President tal-IPP Manfred Weber u diversi mexxejja oħrajn u Prim Ministri minn madwar l-Ewropa. Waqt din il-laqa u enfasizza fuq l-importanza li naħdmu fl-imkien bħala Unjoni sabiex niddefendu l-kontinent tagħna minn kull tip ta' tiranija. Dan fost appelli kontinwi sabiex din il-gwerra tiġi riżolta kemm jista' jkun malajr. U sostna li l-Partit Nazzjonalista jemmen li għandna ninvestu bl-aħjar mod fid-difiża, mhux sabiex niġġieldu l-gwerer, iżda sabiex niddefendu lil poplu Malti wawċi minn kull tip ta' periklu, kemm periklu barrani u kemm dak domestiku. Għadna kif temmejna summit importanti tal-IPP fejn fost oħrajn madwar il-mejda fid-diskussjoni li kenni ma' sħabi mexxej Ewropej fosthom il-kanċillier il-ġdid li dawaqt se jieħu l-irwol Friedrich Merz imma wkoll von der Leyen u mexxej oħrajn insistejna fuq l-importanza li nibqgħu naħdmu għall-paċi. Għal-paċi li fil-waqt illi l-Ewropa tkun aktar sigura u l tinvesti aktar fid-difiża nibqgħu naħdmu anki fuq livell diplomatiku madwar il-mejda ma' kulħadd. F'dan is-summit Bernard Grech tkellem fuq il-fatt li din il-gwerra fl-Ukrajna qed tħalli wkoll impatt ekonomiku fuq ċittadini Ewropej u qajjem ukoll diversi punti dwar diffikultajiet varji li ċittadini Maltin u Għawċejn bħalissa qed jgħaddu minnhom ta' kuljum fosthom sfidi tal-għolli tal-ħajja u l-isfida tal-overpopulation. Irridu naħdmu wkoll għall-popli tagħna fejn ma ta' kuljum qegħdin jissiltu ma' għolli tal-ħajja. Kellim dwar il-qagħda anka f'pajjiżna fejn l-għolli tal-ħajja jibqa' jolli rasu kif Ewropa maquda, Ewropa li tkompli tinvesti anki fil-kompetittività tista' tkompli tgħin biex nikkontrollaw ukoll l-għolli tal-ħajja. Fi Brussell Bernard Grech kellu diversi laqat bilaterali fosthom mal-Viċi Prim Ministru Taljana Antonio Tajani. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkompanjat ukoll mis-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallia.